L-Assoċjazzjoni tal-Bdoti tal-Air Malta, l-ALPA, fis-sigħat li għaddew rċeviet informazzjoni li s-sistema biex jitħassru recordings mill-Cockpit voice recorder tal-ajruplan li ngħaqad mal-flotta tal-Air Malta issa ġiet installata. Il-pjan għal dan it-titjib ilu li tfassal numru ta' ġranet ilu. Fil-fatt l-aġent CEO tal-Air Malta Joe Gallia konferma dan kollu direttament lil membri tal-ALPA wara li dawn ħadu l-inizjattiva li ċemplulu biex jistaqsuh jekk dak li semgħu kienx minnu. L-ALPA ma ġietx informata mill-Air Malta li kien qed isir dan l-upgrade fuq l-ajruplan in kwistjoni u li kieku kienet informata qabel kieku l-affarijiet ma kienux jeskalaw sa fejn eskalaw. L-ALPA f'istqarrija ċċennata l-fatt li fl-aħħar laqgħa li kellha mal-Air Malta u li fiha ġew mitmuma bla suċċess id-diskussjonijiet fuq dan il-punt fejn l-Air Malta informatom li biex tinstalla din is-sistema kellhom jistennew 7 xhur flok 7 xhur din l-installazzjoni ħadet ġimgħa. Fuq kollox l-ALPA notat b'sodisfazzjon li dak li kienet qed tisħaq fil-qatt u dak li ġie kontradett mill-Air Malta fil-pubbliku issa sar u li għalhekk huwa evidenti li l-ALPA kellha raġun. Fi kwalunkwe każ la din il-kwistjoni ġiet riżolta, l-ALPA qiegħda b'effett immedjat tirtira l-azzjonijiet industrijali dwar dan il-każ u tawgara li fil-futur l-Air Malta turi ferm aktar trasparenza u rieda tajba milli juriet f'dan il-każ. Dan qed jingħatu ukoll anke fid-dawl tal-fatt li kontrarjament għal dak li qalet l-Air Malta fil-pubbliku id-dewmien ta' 9 sigħat fit-titjiriet lejn Katania tal-ġimgħa 27 ta' April ma kienx riżultat tal-azzjoni industrijali tal-ALPA, iżda kien minħabba l-fatt li l-ajruplan ġdid li ġabet l-Air Malta żviluppatlu ħsara teknika ta' natura serja tant li l-ajruplan dal lura lejn Malta u d-dewmien kien dovut tal-ħin li dan biex issewwa.